F'attività li seħħet f'jum San Valentinu, 20 persuna fl-amministrazzjoni tad-Dipartiment tas-Saħħa, inkluż is-Segretarju Parlamentari Etnia Ġus Deċelis, għażlu li fil-jum id-dedikat għall-imħabba ixxerdu imħabbithom b'donazzjoni tad-demm. One News tkellem ma' Sean Manjon li huwa donatur tad-demm frekwenti, tant li għalih din kienet il-wieħed 20 darba. Sean saħaq li d-donazzjonijiet tad-demm jimlew b'sodisfazzjon u stqar li jum San Valentin u opportunità tajba biex lotja tad-demm isservi bħala ġesta mħabba li jminu fil-bżonn. Kull jum ikun hawn ħafna operazzjonijiet, ikun hawn ħafna affarijiet li jista' jiġri u minn naqa tiegħi inkun qed ngħin lil persuna oħra biex ikun hemm il-ġid miegħu. U llum ġurnata sabiħa ta' San Valentin u ra sir għandan hija oġġett sabiħ ta' sagrifiċċju u ta' mħabba lil ħaddieħor. Sean iddeskriva l-esperjenza tal-loti tad-demm bħala waħda li timlik bl-imħabba li jminu fil-bżonn. L-istaff ta' wek huma staff tal-ġen jiqem jgħinuk u jgudawk u jassistuk. Ngħid lin-nies biex jiġu jagħtu d-demm għax is-sodisfazzjon li tagħti d-demm. Jien wara 21 darba inħu s-sodisfazzjon kbira li timlik b'ħafna mħabba lil-lejl ħaddieħor u kuraġġ lejl ħaddieħor. Is-Segretarju Parlamentari Ġus Deċelis tkellem dwar l-importanza tal-loti tad-demm. U stqar li ħafna nies iżommu lura milli jagħmlu dan il-ġest tant nobli għalfatt li jaqgħu qalbhom jew jibżgħu li l-proċess jikkawżalhom xi wġieħ. Id-direttur taċ-ċentru tal-loti tad-demm spjega li ta' kull filgħodu ċ-ċentru jisbaħ bis-sfida li jilħaq il-mira ta' 50 borża demm kuljum u ddeskriva attivitajiet bħal dawn bħala serħan il-moħħalih kif ukoll għat-tobba u l-kurugi ta' Mater Day li r-riserva tad-demm tkun dejjem b'saħħitha u lesta l-kull eventwalità.